F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. ħanġbor di għax l-ewwel ġew l-elettriku minna rebus hawnhekk. Kif inti sur grasso? Tajjeb, ta' inti. Tajjeb ħafna ġi s-sajf u ħana nħobbu s-sajf? Isnaħwa l-lum, jena u s-sur san, nara. Ejja, ma ta' Parriċ mill-qmis? ma nitkellmux għax taw. Le, ma nistawx orri. Għax tawilu xi sajz iżgħar. Splodi. Jew hekk jew inkbir size waħda minnhom. Prosit. Kif Prosit inti? fej? Sta jkun. Matteus, kif inti? Jien tajjeb ħafna, u Issa, inti. għaddew 9 xhur Prosit. u qegħdin hawnhekk qabel is-sajf. Isu għal ħafna nies ikun it-target mant, jekk nistgħu ngħidu hekk, isu l-Blu ta' Ġunju dak huwa t-target ta' fejn irid nasal. Imma niltaqgħu wkoll ma' problema jekk nistgħu ngħidu hekk, illi ħafna nies jibdew jgħidu iwa x'issa s-sajf u mbagħad inkompli. Eżatt jien taf. Xejn ikun hemm dak l-iwa. Jaklu iwa. Jien taf xi ġrali jiena nħossni qabel dik il-mentalità tiegħi forsi anke minn dwar nagħmel il-programm u nagħmel l-affarijiet kien li fis-sajf tkun tajjeb. Però mbagħad smoħħ se ngħid isma' fis-sajf nista' nkompli. U wara s-sajf nista' nkompli wkoll u tkun forsi sena d-dieħla target tiegħi li nilħaq. Fejn l-importanti li ma taqaf naħseb mhux hekk. Il-problema dak il-bridge ngħidulu, ġifieri illum naf li ħafna nies bil-bridge holiday. Aħna bil-bridge tal-fitness, mela jekk inti tajt hawnhekk sa Ġunju għatmiem u mbagħad inkompli minn Ottubru, bejniethom x'se tagħmel ħajħollu jorbot ħafna affarijiet. Jiġifieri, iktar m'għandu wefqin, iktar diffiċli għal moħħok u għal ġismek illi jerġa' jibda. Allura Bħal kollox da. Bħal kollox. Jiena ħobb ngħidilhom hekk anke l-ġenituri niltaqa' magħhom. Isma', it-tfal tagħkom meta huwa li tqal għalihom illi jkomplu l-iskola wara 3 xhur tas-sajf jew wara weekend. Intu li mhix ovvja wara 3 xhur tas-sajf jiġbgħu marru baħar u jagħmlu. Intom eżatt l-istess. Mela billi tajt fl-ewwel ta' Ottubru nibda żgur. Normalment il-moħħ mhuwiex on and off switch li tgħidlu. Ħuj, jiena ħanixelek biex fin irridek, ma taħdimx hekk. Mela, x'taħjar? Il-kontinwità. Illi anka jekk tnaqqas il-frekwenza. Forsi tmur darba u darbtej. Għalmenu biex iżomma. Għalija ġejjen. Titilu jena u Mateus kellna diskussjoni. Taħraq? Mhux taħraq, kważi dawwartlu. Ma għalja. Le, bdejna nitkellmu ma. U bdejt ngħidlu isma' jiena naf xi ħbieb tiegħi għaslu dawn. Ma jistgħux jiġu training 4 darbi fil-ġimgħa, jistgħu jiġu darba fil-ġimgħa u hekk. Għalli, teoretikament jistgħu. Għalli, imma jemma nixtiex li mmorru għal dik is-soluzzjoni. Għalli għax fil-verità, jekk il-bniedem ma jkollux il-commitment li hu l-verità, neħdu minna tnej għax għandek eżempju perfett. Li kieku m'għandniex il-commitment, kieku ma niġux, kieku żgur ma niġux it-tlet darbi fil-ġimgħa niġu. Darba fil-ġimgħa tagħmel differenza, onestament. Mentalment, għal dak il-ftit ħin normalment ta' wara training. Dak li jgħidu x-short term effect. Iġifieri li inti mort żvugajt, striħajt, tajba u tajba ħafna. Bla dubju ta' xejn. Anke min jgħid li imma l-mixi mhux tajjeb ta' żgur li tajjeb. Għal moħħok speċjalment waħda u jekk inti forsi tkun persuna kbira ħafna fis-sajż li tibda baby steps, tibda minn sempliċement mixja, ħajjejnek diġà titlef il-peace għax għandek ħafna minn fejn titlef. Il-problema ta' ħafna nies tkun illi jkollhom targets fiżiċi mela rid inaqqas il-waist, il-hips, il-patata, idejja, imma jeħlu mal-mixi biss. U mal-mixi biss fit-tul ta' żmien ħatibqa' tgħin lil moħħok ma tgħinx lid-dera. Dik importanti. Issa, jekk ma tgħinx lid-dera wara ftit ħatwaqfu. Tipikament. Mhux kulħadd għax hemm min il-maġġoranza, ma bravo, dis vera interessanti ta'. Ikun hemm min qisu jgħidli ħanġejb lir-raġel hawn. Forsi jisma' naqra minnek. U meta tkun ħdejhom pereżempju il-mara tagħhom, jibdew jgħiduli imma jiena taf kemm ili ngħidlu ħabba saħħtu, ħabba qalbu, ħabba l-kanser, ħabba biex jagħti eżempju lit-tfal. Imma ikunu għadhom ma laqtuhx fil-laħam il-ħaj. Għax da kulħadd għandu il-laħam il-ħaj tiegħu, f'liema sens. Mela forsi għalija personali jiena l-inkwiet tiegħi ikun jekk pereżempju jkun hemm xi qmis ma tibqax tiġini. U dak huwa l-alarm bell tipo tiegħi personali, pereżempju. Forsi li ma tidħolx fil-karozza tkun komdu. Eżatt, taħat ieħor jista' jkun ma rridx ngħaddi. Kemm ilek tmur ma tajusson? ċeknu l-sajt. Mhux biċċajt, sinjuri, il-kamera person, minn hawnhekk nirringrazzjaw il-kamera persons kollha li kienu magħna, Amanda mwerwra. Għax jekk tispara lu buttuna joqtolha. U jekk tiftakru sew, l-ewwel programm ta' Senżena bdejni hekk.
U l-aħħar program ta' s-sinżina spiċċajni. Sorta minn dak il-ħwejja ximmallu. Ngħidu hekk. Illum ukoll inti ħattina xi eżerċizzji sempliċi illi forsi immaġinek bdejt bil-miġi tista' wkoll tagħmelhom id-dar fil-kumdità tiegħek. Eżattament, u smajt li hawn żewġ volontari jien. Jiena naħseb aħjar ngħidu wieħed. Ngħidu Jekk ħajkunu movimenti minn hawn il-fuq. Hemm riskju. Perikolużi. Tajjeb, mela taw sta nitolbok. Illi Sander jegħeb li daqsxejn spazju. Ħalli Daniel juża naqra anke s-sufan. Bħala sinġu. Ma ħanġeħdejk. Ejja ħdejk. Ħanġeħdejk. Xej libsin l-istess, ara. Prosi. Mela, ħana tolbok tqum naqra bil-wif. Mela li għal ħanqum sur. U ħana melhom ħanigwidak naqra tax sena. Mela, l-ewwel pass żgħir ħanużaw is-sufan apposta ħanorx iktar pass il-bot. Kemm iktar, tajjeb ħafna. Issa, nixtieqek illi inti żżomm darek dritt billi tipoppa ċestek, sidrek il-barra u żaqek il-ġewwa. Imma żommx in-nifs. Ibqa' relax. Ħatoħroġ idek bidrittek hekk, prosit, u ħadd immaġina illi mingħajr ma tpoġġi, però tixtieq tagħmel kuntatt mas-sufan. Mela inti ħażżomm sidrek il-barra żaqek il-ġewwa u ħatitfa' l-patata lura sa ma tagħmel kuntatt mas-sufan. Ħanarak naqra. Ups, qom bil-mod. Jagħmel pass iktar il-qudiem, ħalli irkub tiegħek kemm jista' jkun ma jmorrux il-qudiem miegħek. Hekk aħjar. Żomm sidrek il fuq iktar. Tajjeb ħafna. U n-nifsijiet. Importanti li jkunu regolari. Mela ħadd minna iktar lura, għax tista' mhux niżaw, għandek raġun. Ġifieri sinjura, inti mid-dar Waqt li qed tarana. tista' tagħmilha, ejja min jagħmilha, ejja għamlu minna. Doris! Do it! Tlaqna u dawn huma squats. Dawn huma squats, dawn għalfejn tajbin. Tajbin ħafna għaż-żaq, fanili jaraf. Tajbin ħafna għas-saqajn minn quddiem u minn qudiem u minn wara. Tajbin ħafna l-patata. Tajbin ħafna l-patata. All right? Ġifieri da qed nużaw il-ġisem kollu. Jiena personali tant qed nagħmel, onestament il-boxer shorts mhux qed jiġuni kollha. Bis-serjetà kollha. Bis-serjetà. Vera, vera. Infatti għandni l-bestijot. Isma'. Tista' tirfinaħhom b'għadda, fidejk. Skużani, ta' permettili għax. Wara li taħsbu li di qed tagħmlu 50 waqas qed tħossuhom, imbagħad kesħu għamlu di hawnhekk. U tmissu xo għamlu kem tifilħu hemm tajjeb. U tamlu. Tajba fija, ħana meċċa, li jekk forsi tajjeb tista' tpoġġi mal-ewwel. Anke jekk mullek saqajk tista' almenu. U daw qishom triggers biex inti bdejt minn ximkien. Mhuwiex ideal tibqa' tagħmilhom ħajtek kollha l-istess ħaġa għax again. Pereżempju mbagħad tajjeb ħansi taqra miegħek sant. Illi dak li jkun jaqbad żewġ imqar fl-ixken tal-ilma ħa. U waqt li jiena flok ma sejjerek u m'għandi xejn fidi, inżomm il-fliexken tal-ilma f'idejja biex il-moviment nagħmlu. Mela ejra nagħmlu moviment ta' malax irdu nikkonkludu. Mela, ħa toqgħod plank. Ħanroxin il-plank. Mela da ħajkun wieqaf Daniel, ħanollik naqra minn qaddek hekk għax importanti li nkunu dritti kemm jista' jkun. Rasek għad niżel ftit ħalli darek ikun dritt, prosit tassew, u Daniel kull ma qed jagħmel huwa li ħajżomm dik il-pożizzjoni. Dak huwa avvanz imbagħad. Prosit. Isma' min ma jiftax jagħmilha hekk. Hemm shorter version. Ix-shorter version hija kif beda oriġinarjament l-aħjar. Tibqa' illi hu kien wieqaf. Issa meta ddaħħal daw il-movimenti magħhom huwa the next step. Tajjeb. Imbagħad hemm min pereżempju jagħmilhom bideh dritti minflok ma jkun fuq il-fuq. Lurina nara, Daniel. Iktar sforz hekk. Iktar sforz għax inti iktar maddum, iktar diffiċli. Imbagħad pereżempju Daniel, wow x'bħalu, jista' wkoll Daniel jaqbad id u jmiss l-ispalla n-naħa. Kellha tagħmel irrod ara nara. U tagħmel hekk. Combination, emmi, diki, illi inti tidher vera sempliċi. Imma kull darba qed titfa' il-pis kollu ta' ġismek fuq id waħda. Daw il-ġdiex namel ħafna x'namel sweat peċek kara. Tarħabba l-make-up miskina, toqgħod tiġi tagħmel ewwelek. Xikta, għandna xi ħadd tal-aħħar biex nikkonkludu? Mela, jekk tixtieq nagħmlu wieħed tal-aħħar sempliċi immens, ħajaqdu żewġ tiflixken tal-ilma, però dan huwa vera effettiv. Ħajqogħdu dritti, qisu ġej l-innu nazzjonali Malti, tajjeb, saqajna kemm xejn miftuħin qisu l-wisa ta' spallejna, u sempliċiment ħanawġu ftit il-kubtejna, immaġan għandi żewġ tiflixken tal-ilma, ħaninżel Isek tmissom Missom, jisni qed ngħaddi l-qalziet ħadida tal-modija, nasal sal-lazz u nerġa' nitla' il fuq.
Waqt però illi nżomm sidri l-barra u zaq il-ġewwa. Issa, nista' ngħidlek tagħmel xi ħaġa qabel ma tmut. Biġġej, ħalla Tista' qassajf forsi għannies. Jekk ikollok sidrek daqshekk dal-exercise. Tista' ma tużax lil Tista' tagħmel naf li tella ħafna videos. Inti. Tista' tella forsi 4-5 exercises biex forsi dawk in-nies li għadhom qed jitħajru biex jibdew jagħmlu eżerċizzju tajrhom fuq il-Facebook page tiegħek. U għamilhom id-dedikati għad-dan u sannu kollha li ntellawhom fuq il-dan u san page tagħna. Inti koll il-homework ta' x'tagħmlu l-videos in. Nistgħu hija proġett, mela. Matteo, aħna nirringrazzjawk. Wanta li kont magħna fl-istudju hawnhekk u anke fuq ir-radju u ħankomplu. Sa ngħidu li jekk ma serva xejn serva bis-sirna nafuh, mhux hekk? Grazzi anke tal-li laqajtna normalment aħna nagħmlu ħafna affarijiet flimkien, imma eżerċizzju qed ma konna nagħmlu flimkien. U jekk tista' ukoll isserraħ rasek fuq għal ħaġa jena fħajti u meħu nammetti għat ma dom timmur eżerċizzju daqsek u ħosni tajjeb li timmur. Proset tassew. Mela, jena ħanappella l-nies, grazzi ħafna lilkom. Biex jużaw ir-riċetta tagħkom. Intom ir-riċetta tagħkom hija di li qed tibbukjaw post. Mela mhux jekk għandi update jew le, irid nagħmel booking, appuntament. Commitment ma' xi ħadd. Bravo, hemm xi ħadd. Jkun ħabib ukoll hekk. Bla dubju ta' xejn. Hemm xi ħadd li qed jistennini mela jekk mhux ħammur ħanaqannelħ, skuż il-Malti. Ħajkun hemm xi ħadd li mhux biss qed jigwidani kif nagħmilhom, imma li nibqa' nagħmilhom u li nagħmilhom sewwa. Sempliċement issa li dritt tibqa' xejn darek, li tagħmel differenza kollha. Jista' jkun differenza bejn weġġaw u bejn nagħmluhom sew jew inkella. Ma tkun qed tagħmel xejn. Nagħmlu flop totali. Allura nixtieq ngħid grazzi lilkom għax jiena sirt nafkom ħafna ħjar da' disa' xhur, illi nafkom minn kontu bizmien il-kalkara. Il-kalkara. Inti kemm għandek żmien? 28 ħanalaqhom. Tfali konna ħibu dal-programma. Grazzi Matteus u narukom biex tagħmlu l-eżerċizzju tieħdu l-eżempju forsi ta' għaliex li nkunu tajna eżempju tajjeb u tibdew. L-importanti li tibdew. Grazzi ħafna Matteus. Grazzi lilkom dejjem. U intom ibqgħu ma nkunu magħkom niftit ieħor.